Il-Ministru għall-Agrikoltura, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali, Alicia Abuġeja Sajt, nedew għal-konsultazzjoni pubblika l-Istrateġija Nazzjonali għal-Sistemi tal-Ikel Reżiljenti. Din għal-dalan li twassal biex il-katina tal-ikel f'pajjiżna tkun waħda reżiljenti u aktar sostenibbli. L-istrateġija se tagħti importanza lill elementi essenzjali tas-sistema tal-ikel, hekk kif anke ġew stabbiliti 3 pilastri ewlenin li jirrappreżentaw għanijiet importanti. Il-priorità tibqa' l-prodott lokali u l-produtturi. U għalhekk li dan kollu se jwassal sistemi ġusti, vijabbli u reżiljenti fejn il-pajjiż irid ikun lest għal kull eventwalità li tista' tinqala'. L-ewwel pilastru se jkun qed jipprioritizza l-vijabilità u l-importanza tas-setturi tal-bidja u l-akwakultura, waqt li t-tieni u t-tielet pilastru iħarsu lejn l-innovazzjoni teknoloġika fl-ikel u kif għandha nkunu kburin bl-ikel lokali rispettivament. Il-Ministru Refalo tenna kif din l-istrateġija trid twassal biex ikun hawn sistemi tal-ikel aħjar anke fil-futur. Importanti wkoll illi din il-katina tal-ikel tkun waħda inklusiva fis-sens illi jridu nħarsu lejn l-atturi kollha fil-prodott finalment illi joħroġ. Importanti wkoll illi dan il-prodott illi joħroġ ikun fih il-value added, jiġifieri il-valur miżjud li wara kollox huwa il-prodott Malti u Awċi. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajt ukoll tkellmet dwar l-importanza tal-prodott lokali. Hawnhekk qegħdin naraw strateġija biex anke nisimgħu mingħand iċ-ċittadini kif għandna nkomplu insaħħu l-produzzjoni lokali f'pajjiżna, kif għandna nkomplu ngħinu l-bdiewa s-sajjieda u l-produtturi kollha lokali sabiex fl-aħħar mill-aħħar aħna bħala pajjiż sovran ikollna sigurtà tal-ikel illum u anke fil-futur. Sa dan it-tant, Sonja Sammut, direttriċi għas-sistema tal-ikel, qalet li l-pubbliku qed jiġi mistieden biex jikkontribwixxi f'din l-istrateġija sal-aħħar ta' Novembru li ġej. Din tal-lum hija tnedija tal-abbozz, issa l-pass li jmiss huwa li niffinalizzawha flimkien, ġifieri s-sedina tagħna hija li tipparteċipaw kemm biex ikonna strateġija finali imma iktar u iktar biex inwettquha. Ġifieri hija stedina biex naħdmu flimkien biex veru nsaħħu il-katina tal-ikel ta' Malta.